Ħanaraw salm ieħor illum, Salm 27, Salm ta' David jgħid hekk. Is-sit huwa d-dawl tiegħi u s-salvazzjoni tiegħi. Minn min se nibża'? Is-sit huwa d-difiża qawwija ta' ħajti minn min se nitwerwer. Meta il-malefatturi ġew fuqi biex jiddevoraw li laħmi, l-avversarji tiegħi u l-edewa tiegħi otru u waqgħu. Avolja eżerċtu jikkampja madwari qalbi mhix se tibża'. Avolja tqum gwerra kontrija f'dan jien nafda. Ħaġa waħda tlabt mingħand is-sit, dik se nfittex, illi nammar f'dar is-sit il-jiem kollha ta' ħajti biex nara il-ġmiel tas-sit u nindaga fit-tempju tiegħu. Għax f'jum il-għawġ se jostorni fil-ken tiegħu. Fil-post sigriet tat-tinda tiegħu se jaħbini se jollini fuq blata. U issa rasi se tkun mollija għal fuq mill-edewwa tiegħi madwari u se noffri fit-tinda tiegħu sakrifiċċji bajat qawwi ta' ferħ. Jien se nanni u se nkanta tifħiriet lis-sit. Isma' u sit, meta nsejjaħ bleħni u kun grazzjuż miegħi u ġibni. Meta qed fitxu l-wiċċi qalbi tgħidlek wiċċek u sit se nfittex. Taħbix wiċċek minni. Twarrabx il-qaddej tiegħek bir-rabja. Int kont l-għajnuna tiegħi. Tabbandunanix u titlaqnix u Alla tas-salvazzjoni tiegħi. Għax missieru ommi telquni iżda s-sit se jiġborni. Għallimni fit-triqtek u sit u mexxini f'modi għawatja minħabba l-opponenti tiegħi. Terħinix għax-xewqa tal-avversarji tiegħi għax xieda folozz għamu kontrija u dawk li jieħdu nifsijiet ta' vjolenza. Kont niddispra. Kieku m'hemmx li qed nara t-tjieba tas-sit fart il-ħajjin. It-tama fis-sit. Kun qawwi u ħalli qalbek tagħmel kuraġġ. It-tama fis-sit. Amen. Qegħdin nagħmlu enfasi li l-ktieb tas-salmi għandu jkun fid-dieta regolari tagħna. Il-salmi huma kollezzjoni ta' talbiet u għanijiet il-Alla, poeżiji antikissimi, 2500 sena, anke 3500 sena ilu inkitbu, ġifieri għandek kultant lingwaġġ li nistema primittiv u jisu ma jiddoqx għal widnejna, irridu nagħmel tuħda, il-għaliex hija letteratura ebrajka, maħniex mdorrijin biha, u kultant jallarmawna, iħawduna, speċjalment meta l-awtur jitlob kontra l-edewwa tiegħu biex Alla jisħithom, biex Alla jeqridhom. U kultant nixxukkjaw ruħna bl-insibu fil-ktieb tas-salmi. Illum ġurnata għandna ħafna devotionals bħal Muwadan, Our Daily Bread, illi huwa miktub b'lingwaġġ jiftiem, sempliċi, jkun dik l-istorja ħelwa u dik id-daqsxejn taħsib. U għandna ħabta nikkuntentaw ruħna b'xi ħaġa hekk li hija tajba. Imma nwarbu xi ħaġa li hija superjuri, li hija aħjar. Idu noqgħdu attenti l-dak li tagħna Alla huwa propjament jgħod għalina 100 raġuni għala rridu nkunu nies li nomu fis-salmi, bħal maħuta ton fil-baħar, rridu nomu fis-salmi. Ħafna raġunijiet, ħantikom tlieta biss. Il-salmi neħtieġuhom għaliex jarfuna lil Alla. Alla huwa deskritt għalina fl-attributi, fl-eċċellenzi kollha tiegħu, il-ħallieq, is-Sultan Suprem, il-Feddej ta' Iżrael u speċjalment ir-rabta, il-patt illi huwa jagħmel ma' niesu biex jipproteġihom u juħsiebhom u jberikhom. Neħtieġuhom is-salmu wkoll għaliex huma l-mera tal-umanità tagħna. Nifhmu lil nfusna aħna bħala bnedmin kif aħna msawrin, kif aħna maġunin, nifhmu lil nfusna kif aħna nderru lil nfusna nisimgħu dan it-tip ta' talb u għanijiet il-Alla. Dawn ma' nies illi kienu jafuh il-Alla. U kienu sinċiri magħhom infushom ukoll illi l-Alla jitolbuh skont il-ħtieġa tagħhom. U kultant kif jilmentaw miegħu u kif irresqu l-petizzjoni tagħhom, m'aħniex mdorrijin nagħmlu hekk. Allura is-salmi jgħoddu għalina wkoll
minħabba din ir-raġuni. Ukoll il għaliex fis-salmi nkunu nafu b'awtorità divina, jiġifieri Alla qed jgħidilna x'inhi l-firxa tal-emozzjonijiet tagħna, tal-esperjenzi tagħna li ngħaddu minnhom bħala awliet Alla. Jekk ma nkunux nafuha din nitfixklu. Jiġruna ċertu affarijiet u jiskandalizzawna. Flok ma nibqgħu mixjin fit-triq id-dejqa għandna ħabta li nejjew jew nieqfu mill-mixja tagħna. Giovanni Calvino, il-reformista famuż tas-seklu 16, jibda l-aqwa ktieb tiegħu bis-sentenza. Kważi l-ġabra kollu tal-erf tinsab hawnhekk li tkun taf il-Alla u tkun taf lek innifsek. U vera laqat il-musmar fuq rasu. Rridu nkunu nafu lill-Alla, imma wkoll rridu nkunu nafu lilna nfusna. Il-kostituzzjoni tagħna, aħna kif niffunzjonaw. Ħanislet tliet esperjenzi mis-salmi. Ma nistgħux nitlu fil-fond ħafna. Għandna fis-salmi ħafna lamentazzjoni, naraw ukoll paradoss u naraw ukoll barka. X'jiġifieri? Aħna nies illi neqirdu, nilmentaw, illi ngergru, illi nħossu t-toqol, nħossu l-pressjoni u allura nipprotestaw. Ukoll aħna nies ta' paradoss. Bħala bnedmin aħna komplessi, komplikati ħafna. Aħna l-emil talla. U Alla ħalaq il-bniedem fuq ġbija tiegħu, il-bniedem diffiċli tifhmu, diffiċli nifhem li l-nifsi għaliex għax Alla minni. U jiena l-kapulavur tiegħu. Ukoll is-salmi jippreżentawna il-barka. Mela, għandna f'qalbna lamentazzjoni. Fina nfusna hemm dal-paradoss li rridu nifhmuh aktar u aktar, ukoll fuq rasna hemm il-barka talla. Il-ħasra hija li flok ngħixuhom dawn, naħarbuhom, ma nagħtux kasom, ma nikkonfrontawhomx serjament kif huma fis-salmi, u allura il-ħajja spiritwali tagħna tibqa' pjuttost fqira. Ma rridux nagħmlu hekk, rridu il-milja tal-barka talla. Tafu is-salmi jibda b'salm wieħed il-barka tal-bniedem li jimmedita fuq il-kelma talla u jobdija. Allura għandna il-Kristjan li huwa ubbidjenti u mbierek u ferħan. Ukoll salm 2 imbagħad għandna deskritt ir-renju tal-Messija, salm mill-isbaħ fejn Alla jiddikjara li jibnu Ġesu se jkun is-sultan renjanti fuq kollox. Imma mbagħad salm 3 naqgħu ġo ħofra. Salm 3 David qiegħed jitlob l-Alla maħrub minn ibnu Absalom, għaliex Absalom rrid jeqirdu, u allura naraw salm 3 David maqbud ġo xibka tankwiet. Mill-ewwel is-salmi kważi mill-ewwel għadna bil-kemm bdejna jippreżentawna din il-ħaġa li il-fidil li ħafna drabi li huma impenjati fl-ubbidjenza tagħhom li Alla se jaqgħu f'tiġrib kbir. Is-salmi ma jħalluniex li nitlu ġo fostqa ninagħlqu fina nfusna. Is-salmi huma realistiċi, jippreżentawna l-ħajja kif inhi. U dik Alla qed jagħmlilna l-ikbar favur, l-ikbar pjaċir. Li qed jgħidilna ara din hija l-ħajja tal-fidili tiegħi. Araw fis-salmi il għaliex hekk ukoll se jiġrilkom. U allura bniedem afżat u nofsu armat u x'vera. Is-salmi kważi n-nofs tagħhom, kważi nofs, fihom elementi ta' lamentazzjoni. Għandna nies li qegħdin jilmentaw, jipprotestaw kontra Alla, qegħdin juruna illi prattikament kif qal l-Apostlu Pawlu, b'ħafna tribulazzjonijiet jeħtieġilna nidħlu fis-saltna tagħna. Mexjin fid-direzzjoni tajjeb, però fil-triq se nsibu ħafna tribulazzjonijiet. John Bunyan prova jfehmilna din dak il-pellegrin Kristjan li jgħaddi minn ħafna ostakli. Widien
il-kastell tad-disprament. Ma daw kollha qegħdin fis-Salmi. U allura rridu narmaw lil nfusna bil-ħsibiet tas-Salmi il għaliex inkunu qegħdin nipproteġu lil nfusna kontra Vanġeli foloz, wieħed minnhom huwa l-Vanġelu tal-rikkezzi, tas-saħħa u l-prosperità. Popolari ħafna fl-Amerika u pajjiżi oħra fejn dawn in-nies għalliema foloz iwedu illi Alla irid illi għamlek sinjur finanzjarjament, iridek illi tgawdi saħħa minn qatt ma timrat u jrid ukoll illi ikollok risq u suċċess fi kwalunkwe karriera li inti tażel. Però din il-filosofija dal-ħolm huwa espost fis-Salmi. Is-Salmi jgħidu le, is-Salmi jikkontradixxu din l-idea. Alla jridna ngħixu qudiemu realistikament. U niffaċċjaw ir-realtà ibsa tal-ħajja. Il-lamentazzjonijiet qegħdin hemmhekk mhux bla skop. Alla jaf kemm aħna inweġġaw fi qlubna, kemm aħna ngħaddu minn saram u minn awġ, u Alla qed jgħid nara din hija il-tip ta' ħajja li inta tista' tistenna. Sakemm għadek matul dan il-pellegrinaġġ. Ħa nikkonsidraw dan is-salm li aħna qrajna Salm 27. Għall-ewwel David jitkellem b'konfidenza kbira vera, is-situ għad-dawl tiegħi u s-salvazzjoni tiegħi minn min se nibża. Is-situ għad-difiża qawwija ta' ħajti minn min se nitwerwer. Għallu għandek dan il-bniedem qawwi hawnhekk konfidenti fis-sit, ħadd ma jistalih. Huwa bniedem ta' fiduċja kbira illi qed jinħeba falla tiegħu, sikur fih, imma mbagħad fl-istess talba. Din iridkom tifhmuha, fl-istess talba lil Alla jgħidlu taħbix wiċċek minni, twarrabx il-qaddej tiegħek bir-rabja. Int kont l-għajnuna tiegħi tabbandunanix u titlaqnix u Alla tas-salvazzjoni. Tgħidli kif jista' jkun l-ewwel jibda dik il-fanfara, dik iċ-ċelebrazzjoni, is-situ is-salvazzjoni tiegħi u tant konfident, imma mbagħad hawnhekk qiegħed jappella lil Alla biex ma jabbandunax u ma jitilqux. Xi nies jgħidu ma dak kienu żewġ salmi u xi ħadd taqgħadhom f'wieħed għamel barbuljata waħda. Le, dik hija talba waħda, ħieġa minn fom wieħed, ħieġa minn qalb waħda ta' David. David kien bniedem ta' fidi kbira, pero kien ukoll bniedem maħbut u assaltat. U allura ejjew nifhmu lil nfusna wkoll f'din il-ħaġa. Bniedem ta' fidi kapaċi jkun assaltat, kapaċi jkun assedjat, imġarrab b'mod qalil, bid-dnub, mis-seduzzjonijiet tad-dinja. Kristjan assigurat bħalma kien David il-mulejwa is-salvazzjoni tiegħi u għad-dawl tiegħi u Kristjan assigurat jista' wkoll ikun Kristjan għaddej mill-arbil. Ġesu l-Pietru darbek qallu, Satana xtaq illi jarbilkom bħal qamħ imma jintlab talik. Għabek għallu naraw kif il-Kristjan kapaċi jkun moddi mill-arbil fl-istess ħin illi huwa Kristjan konfidenti f'Alla. Il-ftaħira tiegħu hija falla. Il-dixxiplu matur, konfidenti fil-mulej, jħossu dajjef fih innifsu. U allura dik it-talba, dik l-appell tiegħu, taħbix wiċċek minni, twarrabx il-qaddej tiegħek bir-rabja. Għax jaf illi il-benessri tiegħu, il-ġid kollu tiegħu, it-tajjeb kollu tiegħu jinsab falla. U allura rridu nifmu u nsiru konxi illi aħna nies illi kapaċi nkantaw flimkien sigurtà mbierka tiegħi Ġesu xtoma ħelwa ta' dak li tkun. U r-ritt tal-fidwa mixtri bi prezz. Hija għanja ta' konfidenza. Ma mbagħad ġieli nkantaw għani oħra perikli nases u tiġrib minnhom għaddejt sissa. Għandna l-istess David li huwa konfidenti fis-sit u frattant iħossu imġarrab, iħossu f'dan il-konflitt u rebbieħ imma jinsab f'battalja. Għaddej minn battalja qalila u għadu jiġġelida
il-fidi fil-mulej ma jfissirx illi Alla jagħlaqna ġobozza sejf minn kull tentazzjoni, minn kull azzard, minn kull periklu, le. Bniedem konfidenti fil-mulej ifisser illi huwa armat ukoll kontra it-tentazzjonijiet. Il-għaliex jaf lil min għandu jappella. Il-saħħa tiegħu, il-potenzjal tiegħu, il-qawwa tiegħu mhijiex fih innifsu, imma bħal David, l-istess David li qal mulej huwa d-dawl tiegħi u s-salvazzjoni tiegħi, jgħid ukoll taħbix wiċċek minni. Taħbix wiċċek minni. Għax jaf illi jekk ma jgawdix il-preżenza tal-Alla, il-wiċċ tal-Alla jiddifuqu, ovvjament mhuwiex se jkun igawdi ir-risq. Is-salmi huma tant diversi, għandna tant spektrum sħiħ ta' salmi illi aktar ma nkunu familjari magħhom nibdew naraw illi isma' jista' jkun bħal David hawnhekk illi inħossni il-fiduċja tiegħi hija f'Ġesu Kristu li miet għalija li qam minn bell-imwiet bih jien ġustifikat, bih qed inkun santifikat. Imma dan it-tiġrib ta' kuljum li qiegħed għaddej minnu, li qiegħed vera jdejjaqni. Din hija r-realtà. Għandna salm ieħor, ħalli issa immissu l-qiegħ tas-salmi, Salm 180. Salm 180 huwa salm iswed tal-vistu. Huwa salm illi Heman, l-awtur, jibda biex jgħidu omulej Alla tas-salvazzjoni tiegħi. Jien nittniet lejl u nar quddiemek, ħatasal quddiemek it-talba tiegħi, mejjel widintek għall-għajta tiegħi, għax ruħi mimlija kollha għali u ħajti orbot lejl qabar. U jkompli. Għajni mifnija minħabba l-għali. Mulej jien kull jum nsejjaħlek, immitti lejk. Iżda lilek insejħu mulej fil-għodu t-talba tiegħi tiġi quddiemek mulej għaliex twarrab ir-ruħi, għaliex taħbi wiċċek minni. Il-kontra ta' Davida. Għaddej minn esperjenza kera u mtawla ħafna nies jaħsbu li da l-awtur ta' das-salm kien lebrus. Raġel imġiddem li kellu jgħix għalih, imwarrab miħbibu mill-qraba tiegħu, ħajtu kollha. Immaġinaw. Alla kapaċi kollu uliet illi jgħixu vistużi omorhom kollu. Wow! Xi ħaġa illi tkexkxek kważi. Ma ta' das-salm tajt kemm għandi nkun preparat illi jekk jiena fid-daqqa u l-ħin tinqaleb il-folja, vera? Lest għalija din. Lest li idawruni kuljum bħall-ilma dawn l-awċ tiegħi. Jgħalquni kollha f'daqqa, int bet minni ħbieb u qraba. Sħabi huma tlamijiet jgħidlu. Tlamijiet. Għandek Kristjan li qed jgħix fid-tlamijiet. M'għandu ebda komfort, ebda faraġġ. Ħlief illi appella lil Alla u Alla jibqa' qisu ma jisimgħux. Din esperjenza ta' raġel li għandu fidi kbira f'Alla. Għax Alla ma taħx il-kumdità tal-ħajja, ma taħx il-faċilitajiet tal-ħajja gawduti minn tant u tant nies oħra. Kellu jħares madwaru jgħid ħaddieħor qed igawdi l-familja jien minix. Ħaddieħor għandu s-saħħa jien m'għandix. Bniedem ta' fidi kbira, kapaċi jkun bniedem imwarrab minn nies Salm 22 ukoll, Alla tiegħi għaliex tlaqtni, għaliex inti tant il-bot minni. Talaba David qabel ma talaba Ġesu Kristu meta kien imdendel mas-salib. Da Heman kien jemmen f'Alla, talbu, appellalu, iżda l-esperjenza tiegħu baqgħet waħda imwera u skapruża għal kollox. Kemm huwa possibbli li Kristjan isofri ħajtu kollu mingħajr solliev sakemm jibqa' jterra tul dal-pellegrinaġġ, jibqa' qisu f'depressjoni qawwija, tkellimna dwar
dawn ir-realtajiet tal-ħajja l-erba li għaddew. U rridu nkunu realistiċi illi jiena minix immjun nista' jkun jien bħal Heman. Dibba tinżli nixtajb hux vera. Nippretendu li Alla għandu jbarikna kontinwament u bla falliment, però kemm jeħtieġ nisimgħuha. Kemm jeħtieġ nisimgħuha il għaliex tagħmel kieku ġejt fid-dinja b'diżabilità. X'tagħmel kieku? Jew ġejt fid-dinja ġo familja f'ira l-aħħar illi m'għandek ebda tama illi xi darba tgħix kodu. Jew ġejt fid-dinja biżvantaġġi kbar. Ikun xkun. Is-salmista rridu nitalmu illi nirrikorru għand il-mulej, ninvokaw l-ismu u nibqgħu fidili lejh avolja ma jweġibniex. Avolja ma jweġibniex. Din mhix il-fidi, Heman qed jurina li fidi tiegħu mhix fidi ta' suċċess mondan, suċċess fid-dinja, li kull ma jagħmel jiġi żgħar, wartu żgħar, illi huwa miexi fuq ir-rubini, kollox ġej riħ fil-qala. Le, xejn minn dan. Mhix il-fidi ta' wieħed ħajdu hekk vittorjuż. U frattant il-fidi tiegħu kienet tant toġob il-Alla. Baqa jfittex il-Alla minkejja kollox. Das-salm bħal bqija tas-salmi kienu wkoll kantat fit-tempju. In-nies kienu jisimgħuh kantat. Alla ried li n-niesu aħna inkunu konxi li din tista' tkun ukoll l-esperjenza tagħna. Frattant, Alla ukoll magħna il-uliedu kapaċi juri il-bissima tiegħu u jagħtina l-ingawdu l-barka tas-sema spiritwalment kif ukoll materjalment u jagħtina familji u jagħtina impjieg u jagħtina illi noħorġu għax-xogħol filgħodu u nirritornaw lura fl-għaxija u nħasslu għattaw dik il-ħin li fadlinna mal-familja u nieklu mal-mejda. Salm 128 jitkellem dwar din il-ħaġa li aħna rridu nitalmu l-Alla nirringrazzjaw ħalija. Ħieni kull min jibżam il-mulej u jimxi fit-traqat tiegħu għax inti jkol mix-xogħol ta' jdejk. Ħieni int u jaħbatlek tajjeb. Martek tkun bħal dilja li tagħmel il-frott fl-irkejn ta' darek u lidek ikunu bħax-xitel taż-żebbuġ madwar il-mejda tiegħek. Ara, hekk ikun imbierek il-bniedem li jibżam il-mulej. Issa Heman ma kienx jibżam il-mulej u żgur li jibżam il-mulej. Imma s-sem tiegħu kien differenti. Narraw dil-varjetà kif Alla ma wieħed jitratta mod. Ma ieħor jitratta mod ieħor skont l-erf inskrutabbli tiegħu. Alla huwa sovran kif jitratta magħna. Però ma ħafna minna, u naħseb ħafna minna kapaċi nirrelataw ma dan is-salm. Illi morru d-dar u nsibu l-mara u it-tfal bħal siġra ta' żebbuġ madwar il-mejda tiegħu. Iż-żebbuġ kien xi ħaġa valutat ħafna dakinhar, kien għamlu żejt u l-mediċina minnu. U dik hija l-esperjenza ta' ħafna minna. Nistgħu ngħidu illi nqumu regolarment fil-għodu tgħidli ħajja monotona. Kemm hija sabiħa ma il-ħajja monotona illi m'għandekx trabil, m'għandekx għawġ, m'għandekx intoppi. Illi qed tgħix il-ħajja ġurnata wara ġurnata, tisbaħ ix-xemx tola fuqek u tibgħatlek il-barka tal-Alla. U qed tgħixu pajjiż stabbli, pajjiż ekonomikament, politikament stabbli għaddej. Il-barka tal-Alla. Differenza minn Salm 180. Alla jagħtina illi iva ngħaddu minn din ir-rutina, aħna nsejħu ir-rutina tal-ħajja ordinarja fil-ġurnata tax-xogħol mal-membri tal-familja madwar mejda tal-ikel. U jiena ngħid xi trid iżjed. Din hija stampa ta' barka li Alla jagħti lill-uliedu matul il-ftit jiem li aħna ngħaddu fuq dil-art. U allura din ir-realtà li hija komuni, tajjeb, irridu nirċivuha anke b'ratt il-ħajr. Fil-ktieb tal-Ekklesjasti infatti Salamun jagħti dan il-parir. Jgħid taxxa bil-ħajja mal-mara
li inti tħobb matul il-jiem kollha tal-ħajja tiegħek taffruha. Li tagħak Alla taħt ix-xemx għal jiem kollha tal-fruwa tiegħek għax dan huwa semek f'dil ħajja u fit-taħbit li titħabat taħt ix-xemx. David Salomon qed jgħid illi inti għandek impjieg u qed titħabat, tajb imma wkoll għandek il-familja tiegħek u qed tgħix ħajtek magħha. Dik hija aħna ngħidula ħajja monotona. Is-Salmi isejħula ħajja mbierka. Ħajja mbierka għax tippretendi iżjed f'din id-dinja tad-dnub mhux vera. Ħafna mis-Salmi ukoll nisimgħu leħen wieħed qed jitkellem, awtur wieħed, David pereżempju. Il-mulej war-raj tiegħi xemma joħossni, nafu blamment. Salm 23. Ħafna mis-Salmi huma hekk, illi għandek dal-individwu fir-relazzjoni tiegħu malla u qiegħed jirrelata malla, qiegħed jagħmilha malla fit-talb, qiegħed ifaħru, qiegħed jippreżentalu l-ansjetajiet tiegħu u l-bqija. Salm ieħor pereżempju, Salm 18, David jgħidlu jiena nħobbok Osid, il-qawwa tiegħi, is-sit għall-blata tiegħi u l-fortizza tiegħi u l-ħellis tiegħi. Għal darba għandna dil-fidi ta' dan l-individwu. Fidi personali hija importanti. Importanti li kull wieħed waħda minna nkunu kapaċi jien nemmen f'Alla wieħed il-missilis ta' kollox. Nemmen f'Ġesu Kristu li niżem is-smewiet għalina bnedmin u għas-salvazzjoni tagħna. Nemmen fl-Ispiritu Santu, nemmen fil-Knisja tiegħu. Nemmen fil-maħfra nubiet. Dik il-fidi personali importanti, però s-salmi morru oltre minn hekk. Fis-salmi nsibu wkoll talb komunitarju. Talb illi ġielek tikkonkludi illi huwa jien li rrid nemmen fa', jien rrid nafda fih, jien rrid nimxi fil-biża' tiegħu. Imma fl-istess ħin il-fidi tiegħi rrid nasprimija ma' nies oħra tal-istess fidi tiegħi. Salm 44 u għed minn dawn il-talbiet komunitarji. Għandek il-poplu sħiħ li qed jitlob. Il-poplu sħiħ. Di xi ħaġa li llum fil-seklu 21 kulħadd huwa maqtuħ għalih. Tifhem, jien għandi ħajti ma importanx minnek, imma s-salmi jgħiduna attent. Huwa importanti li jkollok fidi personali f'Alla. Imma wkoll fidi komunità li tgħixha fih dan il-Knisja. Fejtan il-Knisja, li ntwarbu minn xulxin skont is-salmi hija perikoluża immens. Alla għandu familja waħda u int membru wieħed f'dik il-familja. Il-ġisem ta' Kristu huwa kompost minn ħafna membri. Qed niftehmu. Salm 44 jurina kif aħna anke qegħdin nippruvaw inħarġukom aħna f'din tal-element importanti. Il-fidi tagħna nesprimuha flimkien fil-qima kif qegħdin nagħmlu dal-għodu, flimkien fit-talb kif nagħmlu nhar ta' ġimgħa, flimkien fl-istudju tal-Iskrittura kif nagħmlu nhar ta' Erba'. Il-ġabra tagħna flimkien hija indispensabbli għas-saħħa spiritwali tagħna. Ara kif qed jitolbuh il-Alla f'Salm 44. Għax intriqet Osid tiegħi, anke kif ikellmuh il-Alla, għax intriqet. Ma nissograwx inkellmu hekk il-Alla. Però dawn ma nies sinċira. Nies sinċira. Nies li jafuh il-Alla. Nies illi għandhom mistennija minn għand Alla. Alla tom ċertu wedi illi berikom, illi id-dawl ta' wiċċu jiddi fuqhom, illi ikollhom is-sliem tiegħu u issa mhumiex igawduh. U allura għaliex intriqet Osid tiegħi, la tarminix għal dejjem, għaliex qiegħed taħbi wiċċek u tinsa n-niket u t-takkis tagħna għax ruħna mixħuta fit-trapp. X'sinċerità, x'onestà, huma nies li jafu illi Alla kapaċi jberikhom u jagħmilhom forza qawwija fid-dinja u frattant huwa mixħuta fit-trapp, ġisimna mixħut mal-art. Biex tenna u fġiħi tjieba tiegħek, eħlisna. Talb komunitarju illi huwa setan ma' Alla. Huwa l-appell ta' nies illi konfużi, illi mhumiex jifmu l-modja tagħhom u allura qegħdin jersu il-koll flimkien quddiem Alla.
jgħidu l-infatti da kollu ġi fuqna, iżda aħna ma nsejniekx u aħna ma trattajniex fals mal-patt tiegħek. Ġi jafu li huma mexjin tajjeb malla u frattant qegħdin isofru disfatti fil-battalji tagħhom għal għadu. Mhumiex rebbieħa. Dal-aspett huwa importanti wkoll, aħna jien msejja biex nafta fil-mulej, imma l-fidi tiegħi irrid nesprimija u ngħixha ma' dixxipli oħra, mhux waħdi. Mhux waħdi. Jiena ċittadin ta' saltna kbira. ċittadin wieħed ta' saltna kbira. Ħannippruvaw niġbru daqsxejn konklużjonijiet minn dak kollu li għadna, sab jiena jekk ma fimtu xejn, fimtu illi l-esperjenzi tagħna huma varjati. Huma varjati. U min għaddej minn ħaġa, min għaddej minn oħra, nibdew minn hawnhekk illi ċerti Kristjan huma definittivament fil-mira tal-attakk huma miġruħa. U oħrajn jgħaddu ħajja pjuttost ordinarja, pjuttost faċli ħansejħula hekk. Jerġgħu oħrajn qegħdin jissaraw mad-depressjoni, ansjetajiet, gwaji ieħor, oħrajn jinsabu ferħana se jtiru. Tafu Kristjani li huma kollu ferħana, kollu wiċċhom jitti. M'hemm Kristjani wkoll li huma pjuttost ħosbina. Issa, vera l-Apostlu Pawlu jgħidilna firħu dejjem fil-mulej u nerġa' ngħid ifirħu. Però tafu li l-istess Apostlu qal li jien għandi għali kbir f'qalbi. Għandi biki kbir għal ġensi il-lut illi baqgħu m'hemmnux il-Vanġelu. Jiġifieri ferħan, jinfaq, żgur li ferħan jiena. Il-fatt li daħħalni fis-saltna tiegħu dik hija raġuni valida għala għandi nkun ferħan kollu. U fl-istess ħin kapaċi nkun dejjaq. Imdejjaq meta nara il-poplu Malti illi ma jridx jaf balla. Illi qed iwarrab minnu. U qed ifittex illi ħaffer għalih bjar imxaqqin illi ma jżombux ilma. U telqu lajn tal-ilma ġieri li huwa Alla nnifsu. U allura rridu ngħidu illi uliet is-saltna mhumiex il-koll ta' għamla jew sura waħda. Min jinsab fil-wiet tal-umiljazzjoni għaddej minnu, minnu miexi fil-wita, għandu l-familja tiegħu qed imur għax-xogħol, ħajja normali, u min ukoll huwa fuq il-quċċata tal-muntanja. Huwa ferħan, huwa jeżulta f'Alla. Il-ħin kollu hija l-karatteristika tiegħu, f'ċelebrazzjoni ferriħa lil Alla. Għandek dan il-kaljedoskopju sħiħa, varjetà sħiħa fossu li Alla. Din irridu naċċettawha, l-ħwa. Irridu naċċettawha, irridu nifhmu illi jien Kristjan imma ma nistax nippretendi illi l-Kristjani l-oħra jkunu bħali. Bil-burrijiet tiegħi, bil-emozzjonijiet tiegħi, kif inġib ruħi jiena, le. Alla għandu familja wiesa u kif jitratta ma' wieħed ma jitrattax mal-oħra. Irridu napprezzaw il-ħidma misterjuża tal-Ispiritu Santu. Kif l-Ispiritu Santu jitratta miegħi mhux bil-fors jitratta miegħek. Irrid nara fil-providenza varjata tal-Alla. Alla li jagħti ftit lil dak u ħafna lil dik. Alla huwa l-possessur ta' kull ma hu. Kull ma hu fl-univers huwa tiegħu. U jagħti nizzel il-wieħed, jolli l-oħra. Alla tagħna huwa sofran u rridu nifhmu u napprezzaw is-sofranità tiegħu magħna. Irridu wkoll nifhmu illi l-missier providenzjali tagħna fil-ħajja tagħna matul l-omor tagħna. Ġiljatina li ngħaddu mit-trabil, hija xi ħaġa normali. Xi ftit jewwies kulħadd jaf x'inhu trabil. Kapaċi wkoll jagħtina dik il-ħajja traġika ta' sofferenza. Ħajja ta' depressiva li tkun qalbek sewda. Għandek il-Alla taf li Alla salvak imma hemm dak it-toqol. Isu hemm mażra ma saqajk li ma tistax tola l fuq bħal lajkli.
Hemm oħrajn ukoll li Alla jimxi magħhom bandament ordinarju ta' impjieg u familja kif rajna. Il-punt tiegħi huwa dan. Tiġik tajba u ħażina bierek dejjem il-mulej. Dejjem bierek il-mulej. Salm 34 jgħid jien se nbierek lis-sit kull ħin. Ir-rispons tagħna, ir-reazzjoni tagħna għal trattamenti tal-lamana minn ġurnata l-oħra hija l-imberkuh. Għaliex jekk Alla fdina, jekk Alla ħafrinna, jekk Alla għażilna biex namru fil-ptieħi tiegħu, allura għandna għalfejn imberkuh. Għandna għalfejn imberkuh. Fil-waqt li l-afflizzjonijiet ta' bħalissa huma għal mument qasir ħafna jgħidilna l-Apostolu Pawlu. Għal mument qasir ħafna. Għaliex it-toqol preżenti tagħna teħejja għalina toqol bla qies ta' glorja eterna. Meta nżommu l-perspettiva tagħna, Alla x'għad jagħtina. Tagħna diġà tagħna ħafna imma għad irid jagħtina. Għad irid twassalna sal-glorja eterna. U allura jien se nbierek il-mulej kull ħin it-tifħir tiegħu se jkun kontinwament fuq fommi. Kontinwament fuq fommi. Ġob kien bniedem illi jonora l-Alla, jimxi fil-biża tiegħu, Alla bierku bl-abbondanza. Però meta Alla ħadlu kollox, letteralment ħadlu kollox. B'saħħtu, proprjetà, il-familja u ħalli fixxa. Ġob għaraf jgħid jiena għarwien ħrixt minn ġu fommi u għarwien se nerġa' mmur hemm, il-mulej tani u l-mulej ħadli. U din li naraw fis-Salmi. Naraw fis-Salmi il-ħin kollu u allura jkun imbierek isem il-mulej. Aktar tard ma martu, meta martu għaltlu għaltwax ma tissirċ l-Alla tmut, x'tambi issa, biex ġabek hekk. U għalli l-enti qed titkellem bħala marabella, x'inhu nilqgħu l-ġid minn Alla u ma nilqgħux id-deni, f'da kollu Ġob ma dinibx proftejh. Ġob għaraf illi Alla jista' jagħtik li tgawdi l-familja tiegħek u tmur għax-xogħol, imma wkoll li tkun fil-qiegħ tal-ispira f'bir illi huwa mudlam u ma tafx kif ħadd inqala minnu. Ma tafx, m'għandek ebda idea, ebda tama li xi darba ħadd inqala minnu. Bierek lil-mulej kull ħin. Pawlu jgħidilna ifirħu dejjem, itolbu kontinwament, ringrazzaw l-Alla f'kull ċirkostanza għax din hija r-rieda tal-Alla fi Kristu Ġesu għalikom. F'dan ir-rigward allura is-Salmi jagħtuna l-aqwa għajnuna. L-aqwa għajnuna kontinwament iżommuna fid-direzzjoni korretta. Mingħajr ma niżvijaw, mingħajr ma nitħasbu. Ninsabu mexjin bħalma qal David, is-sit huwa d-dawl tiegħi u s-salvazzjoni tiegħi minn min se nibsa. Aktar tard jgħid imbagħad ħaġa waħda jiena tlabt minn għand is-sit. U dik se nfittex illi nammar f'dar is-sit il-jiem kollha ta' ħajti biex nara l-ġmiel tas-sit. Il-lan ta' ħajjitna jinġabar li Alla ta' ftit jew ħafna, ta' id-denja u l-ġid, il-lan ta' ħajjitna naraw il-ġmiel tas-sit u nindagaw fit-tempju tiegħu, jiġifieri ninvestigaw il-modijiet tiegħu magħna, illi nkunu sottomessi għalih, illi nimxu fil-biża tiegħu. Ġesu di spjega bħala il-ħtieġa illi nitlu mix-xadba d-dejqa. Għaliex jekk xejn is-Salmi juruna illi jaħweh Alla huwa s-Salvatur tagħna. Mhux fina nfusna, ma nistgħux npoġġu t-tama fina nfusna jew fiż-żwiemel jew fil-karrijiet jew fl-armata. Alla huwa s-Salvatur tagħna. U fih trid tkun il-fiduċja tagħna. Ġesu allura jgħidilna itlu mix-xadba d-dejqa għax wiesa x-xadba u spazjuża triq li twassal għal irda u ħafna huma dawk li jinsabu daħlin fiha. Is-Salmi jipproteġuna u jgħidulna din hija triq dejqa, it-triq ta' dawk li jibżgħu minn Alla. It-triq ta' dawk li jonorawh billi osservaw il-kmandamenti tiegħu. Għalhekk Ġesu fl-aħħar tal-priedka tiegħu fuq il-muntanja jgħid illi mhux min jisma' kliemi biss, imma min jisma' u jobdi. Huwa dak ir-raġel għaqli illi bena daru fuq il-blad, hekk illi l-maltemp jiġi u dik id-dar tibqa' mingħajr ma taqa'. Fil-bidu għadna x'qal Calvino, kważi l-ġabra kollha tal-erf tinsab hawn. Illi tkun taf il-Alla
u tkun taf lek innifsek. U bil-garanzija, aktar ma nistħarġu s-salmi, aktar ma nirriflettu fuqhom, aktar ma nitolbuhom, aktar nsiru nafu lill-Alla fil-grandizza tiegħu, fil-magnifiċenza tiegħu, fil-ġmiel tiegħu, fil-misteru tiegħu ukoll, fil-misteru tiegħu. Illi il-modi tiegħu ħafna drabi ma nifhmuhomx għalli jitrattajek miegħek u mhux miegħi. Imma wkoll insiru nafu lil nfusna. Il-mistoqsija illi nixtieq inħallikom bija hija tafu lill-Alla. Tista' tkun espert fuq il-bniedem u kif niffunzjonaw u l-emozzjonijiet tagħna u l-intelligenza u l-fakultajiet l-oħra kollha, mek ma tafx l-Alla. L-Alla nsiru nafuh permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Ħadd qatt ma ra l-Alla f'xi żmien. L-ibn il-waħdin ilu fih dan il-missier u jarrafulna. Ġesu jispjegalna minnu ta' bil-ħaqna. Ġesu li huwa profetizzat fis-salmi, is-salmi fihom ħafna tħabbiriet minn qabel dwar Ġesu Kristu li kellu fil-milja ta' żmien jinżel mismewwiet sar minn mara imwieled taħt il-liġi biex jifdililna li konna taħt il-kundanna tal-liġi miksura. Ħa fuq innifsu il-kastik li aħna suppost ħadna personalment. U allura il-salmi l-ewwel qed jistednuna biex sira fil-Alla bħala l-feddej tiegħek, bħala s-salvatur tiegħek. Inħeba fih. Ħajkun it-torri setan tiegħek. Imbagħad iva imxi qudiemu fid-dawl tiegħu. Amen.